Mela naqraw parti minn Priedka tal-Apostlu Pawlu kif rekordjata fl-Atti tal-Apostli, kapitlu 13, u nibdew naqraw minn vers 23. Pawlu kien qed jirrakkonta l-istorja tal-poplu Iżraelita mill-bidunet, qed ikellem lil konċittadini tiegħu Lut fil-sinagoga. U kien għadu kif semma lil David u jgħidlek, mid-discendenti ta' dal-bniedem, ġifieri David, skont il-weda, Alla ġab għal Iżrael Salvatur, Ġesu. Qabel l-avvent tiegħu Ġwanni ipproklama bil-quddiem magħmudija tandiema lil poplu kollu ta' Iżrael. U kif Ġwanni kien qed itemm il-korsa tiegħu qal, x'tussuponu li jien minix hu. Iżda ara, ġej wieħed warajja li minix denju inħol il-qorq ta' saqajh. L-aħwa, u liet in-nisel ta' Abraham, u dawk fostkom li tibżaw minn Alla. Lilna hija mibgħuta l-kelma ta' dis-salvazzjoni, għax l-abitanti f'Ġerusalemm u l-ħakkima tagħhom billi ma għarfux la lil dan u lanqas it-tlissieniet tal-profeti li nqraw kull nhar ta' Sibt, wettquhom billi kkundannawh. U avolja ma sabu fih ebda ħtija tal-mewt, issupplikaw il-Pilatu biex jiġġustizzjah, biex jaqtalu sentenza tal-mewt. U meta temmew l-ħwieġ kollha miktuba dwaru, niżluh mis-siġra u eduh f'qabar. Imma Alla qajmu mill-imwiet. U der għal ħafna jiem lil dawk li telgħu miegħu mill-Galilja għal Ġerusalemm li issa huma xhieda tiegħu lin-nies. U aħna nxandrulkom il-bxara tajba dwar il-weda magħmula lill-missirietna li din Alla wettaq amana l-ulied tagħhom fil-qajjem il-Ġesu. Kif anke hu miktub fit-tieni Salm, int ibni, jien illum nissiltek. U nkwantu l-fatt li qajmu mill-imwiet biex ma jkollux iżjed jirritorna għal korruzzjoni għalhekk. Se nagħtikom il-barkiet sagri u ċerti ta' David. Allura jgħid ukoll f'salm ieħor mhux se tippermetti is-sagru tiegħek jara l-korruzzjoni. Għax David wara li serva l-għan Alla fil-ġenerazzjoni tiegħu stess, raqad, ġifieri miet, u tqiegħed ma' missirietu u ra l-korruzzjoni. Imma dak li Alla qajjem ma rax korruzzjoni. Għalhekk ħajkun magħruf lilkom l-aħwa illi permezz tiegħu, ġifieri permezz ta' Ġesu, il-maħfra tad-dnubiet hija imnidija lilkom. U bih kull min jemmen huwa ġustifikat. Ġifieri Alla jgħoddu bħala ġust qudiemu. Ġustifikat mill-ħwieġ kollha li minnhom ma stajtux kunu ġustifikati bil-liġi ta' Mosè. Araw mela li ma tiġrilkomx il-ħaġa mitkellma fil-profeti. Araw intom disprezzaturi u mmeraviljaw u ntilfu għax jien naħdem xogħol f'jimkom, xogħol li qatt ma temnuh imqar jekk xi ħadd jiddiskrivujulkom. Fil-bidu tal-ġimgħa l-oħra kellu l-opportunità li nitkellem ma' ftit nisa miġburin flimkien. U waħda minnhom qalt li dan ir-reliġjon ma nafx jiena, qalt li jiena nara minnanti tiekol is-santi u minna jħorġu x'jaten. U l-oħra qalt li però jiena qalt li ma nafx qalt li jiena tlift tarbija fil-ħlas. Qalt li nixtiequ nerġa' nara. Qalt li ma min jaf x'hemm. Qalt tista' tkun taf. Qalt li kif? Qalt li intom il-Kattoliċi il-ħadd li ġej. X'tiċċelebraw? Qalt li mhux lejt. Qalt li x'ġara f'lejt. Qalt li x'ġara. Qalt li x'ġara. Ġesu għam minn bell-imwiet. Għax bdiet tgħid ħadd ma mar u ġie. Għattilha hemm wieħed li mar u ġie. U għalilna x'hemm ukoll. Għalilna x'hemm. Tkellem dwar dar il-missier, però tkellem ukoll dwar id-dlamijiet ta' barra. Tkellem dwar il-ġudizzju li dawn l-inġusti imorru fil-kastik ta' dejjem imma l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. Ġesu tkellem b'awtorità
il-għaliex ukoll urina u tagħna prova tagħna evidenza qawwija illi hu għandu il-dritt u għandu il-kredibilità illi jgħidilna aħna x'se jsir minnha. Ovvjament hemm nies li jgħidu mal-qabar kollox jispiċċa u jiklok id-dud. Però fina anke l-Bibja tgħid li Alla poġġa fina il-ħsieb tal-eternità. Xi ħaġa fil-qalb tagħna li ma nistgħux naħarbuha din. Però appuntu jekk m'għandniex rivelazzjoni ġifieri li xi ħadd awtorevoli jgħidilna bl-immaġinazzjoni tagħna, bl-spekulazzjoni tagħna ma naslu mkien. Għax il-filosofija tad-dinja ma tarafx il-Alla. Imma Alla nnifsu jgħidilna illi iva hemm ħajja lilin mill-qabar. Hemm ħajja lilin mill-qabar u diġà urjena f'Ibnu Ġesu Bibja tiddeskrivih bħala l-ewwel frott ta' dawk li raqdu. Mela ħajkun hemm ħsad kbir tajjeb l-umanità kollha qatt titqajjem mill-mewt fl-aħħar jum Ġesu huwa l-ewwel frott. Ġesu huwa l-ewwel frott. U għall-prova illi l-evidenza illi qatt ikun hemm awmien ta' kull bniedem li qatt eżista. Forsi bħala individwu qatt ma tajt l-attenzjoni sħiħa ta' moħħok u ruħek għal dan Ġesu u l-uniċità tiegħu fl-istorja tal-bniedem. Forsi trabbejt b'dan it-twemmin f'Malta hija probabbiltà kbira li tisma' dwar l-istorja tiegħu, però qatt forsi ma ħallejt il-persuntu u t-talim tiegħu li jħalli impatt fuq ruħek. Illi tikkonsidra bis-serjetà forsi ġralek hekk għaliex nifhimha din aljenati aljenati bil-xogħol, bil-karriera tagħna, rridu laħqu ma jelfoġġett u minn ġurnata l-oħra illi ma nagħtux ċans biex nikkonsidraw il-għan fl-aħħar mill-aħħar ta' ħajjitna. Imħabtin wis b'affarijiet illi jisom jidhru urġenti. Għammi jekk jiena pereżempju tlift iċ-ċavetta, għammi kif ħanidħol fit-dar? U allura l-ewwel qabel kollox, tajjeb, qabel ma mmur nixtri x'niekol u affarijiet, irrid insib iċ-ċavetta biex illejla nkun nista' nidħol id-dar. Tifhem? Imma hija xi ħaġa tidher urġenti, però taqblu miegħi jekk ngħidilkom li huwa aktar urġenti illi nara kif se nidħol fis-saltna ta' smewiet. Aħna moħħna jiraġu iwa dika nista' nipposponija għal 10 dieħel. Jew forsi għal meta nirtira wkoll. Imma taqblu miegħi hija l-iktar ħaġa urġenti u essenzjali li nagħmlu l-ewwel qabel kollox għaliex illum huwa l-jum tas-salvazzjoni u m'għandniex inkunu preżuntużi u ngħidu hija imbagħad nirranġa aktar tard. Forsi preoccupati b'interessi immedjati u qegħdin ninsew dak li huwa vera urġenti għal ġid ta' ruħna. Qatt ħsibt fil-fond dwar Ġesu Kristu u l-uniċità tiegħu kif u bil-qawmien tiegħu jippreżenta ruħu qudiemna bħala Salvatur ġenwin. Jingħad li fid-dinja preżentament ma nafx m'għoddejthomx jiena. Ma jgħidu li hawn ma l-4200 reliġjon differenti. Kollha jikklejmjaw u jippreżentaw il-każ tagħhom. Ġesu differenti, Ġesu huwa f'kategorija differenti għal kollox. Mill-fundaturi ta' reliġjoni oħra, Joseph Smith u Bahá'í u Mahomet u Konfuċju, Lao Tse u nistgħu nsemmu. Għaliex Ġesu huwa dak li għeleb il-mewt. Għeleb il-mewt litteralment għeleb il-mewt. Jiena perswas minnu dan miegħi hemm miljuni oħra ta' nies illi matul iż-żminijiet afdajna ruħna f'dan Ġesu ta' Nazaret. Wara jixraq illi nagħtu każ u
niddeċiedu darba għal dejjem fejn ninsabu fir-relazzjoni tagħna miegħu, trid jew ma tridx, għandek relazzjoni ma' Ġesu. Jew hija relazzjoni ħażina, jew hija relazzjoni tajba. Imma ma tistax taħarbu. Relazzjoni ma' Ġesu li huwa l-ħallieq tas-sema u l-art, persuna divina daqskemm kien bniedem vera mwieled mill-Verġini Marija. Hekk ukoll huwa divin u allura ma nistgħux naħarbu mill-irxoxtat. Jekk Ġesu qam realment mill-mewt, kif jiena perswas, allura jaqbillek taċċetta kull ma qal. Però jekk ma ħaritx mill-qabar, għalfejn tikkolpa bih. Jekk ma libx il-mewt, għalfejn tagħti każ x'għallem, jew għalfejn għandek taċċetta forsi xi punti tat-tagħlim tiegħu u twarrab oħrajn. Bliema dritt tagħmel hekk. Il-Fariżej meta Ġesu salbuh fuq il-Golgota, qalu bejniethom, isma' dan ir-raġel matul ħajtu kien qiegħed ibassar kontinwament illi avolja toqtluni ma t-tielet jum se nerġa' nqum. U allura marru għand Pilatu qalulu Sinjur, niftakru li dak il-qarrieq qal meta kien għadu ħaj wara 3 ijiem inkunu xoxtat. U allura ħasbu li jaqblilna li Ġesu issa l-amiet jibqa' mejjed, u allura qalulu s-siġilla l-blata tal-għamel għassa biex żgur jibqa' mejjed. Dik hija l-pożizzjoni tagħna. Jekk Ġesu ħareġ mill-qabar ħaj u ppreżenta lil nnifsu ħaj quddiem id-dixxipli bi provi infallibbli, b'evidenza qawwija, b'evidenza negabbli, bil-fors trid tagħti każu. Imma jekk ma ħareġ mill-qabar, x'impurtani minn Ġesu? Ġesu nafu li matul il-ministeru tiegħu qajjem diversi bnedmin mill-mewt. Hemm anke rakkonti dettaljati darba tifla ta' 12 sena qajjimha mill-mewt, ġuvnot ta' waħda armla minn Najn, anke ħabib tiegħu li kien ilu 4 ijiem fil-qabar Ġesu sejħilhom lura għal dil-ħajja terrestri. Ġesu tom estensjoni tal-ħajja mortali tagħhom. Il-ħajja tagħna bħalissa hija ħajja mortali illi ħatispiċċa bil-mewt. Ġesu reġa' żidilhom ħanejdu hekk ftit snin ma dawk is-snin li kienu diġà jgħixu. B'kuntrast, il-qawmin ta' Ġesu huwa totalment differenti minn hekk. Ġesu qam biex ma jmut qatt iżjed. Fatti fl-Apokalissi jgħidilna jienu għall-ewwel u l-aħħar, jiġifieri qed jikklejmja li huwa divin, għax Alla f'Iżajija jgħid kemm il-darba jien l-ewwel u l-aħħar. Jien l-ewwel u l-aħħar u l-ħaj kont mejjed wara jien ħaj għal dejjem ta' dejjem. Jien ħaj għal dejjem ta' dejjem. Il-ħajja tal-irxoxt ta' Ġesu hija ħajja ta' kwalità superjuri għax hija ħajja bla tmiem. Il-qawmin tiegħu huwa evidentament uniku. Uniku. Eliżew, Elija, Pietru, Pawlu għajmu nies mill-mewt wara li fiżikament mietu u reġgħu dawruhom lura, ovvjament bil-qawwa t'Alla, għall-istess ħajja fiżika ta' qabel. Ġesu qam minn belli mwiet biex ma jmut qatt aktar. U allura hawnhekk naraw kemm il-fidi biblika hija ta' bilħaq unika u jaqblilna allura jeħtieġilna illi nixħtu l-attenzjoni tagħna fuq dawn il-veritajiet. Għantikom 3 ħsibijiet illi rridu narfu li dawn huma minnhom. L-ewwel bil-qawmin tiegħu Kristu huwa muri bħala is-sit divin. Kristu huwa muri bħala il-kurjos. Huwa il-mulej divin. Ġesu ċertament u bniedem anke salum il-ġurnata u bniedem, però huwa wkoll divin.
Alla minn Alla dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Dik hija l-istqarrija tal-Knisja matul iż-żminijiet. Pawlu meta kiteb fit-tul u spjegalna x'inhu l-Evanġelju, jgħidilna li huwa l-istorja dwar Ġesu. L-istorja dwar Ġesu. L-istorja dwar l-iben tal-Alla, Rumani kapitlu 1 vers 3, dwar l-iben tal-Alla li inkwantu n-natura umana tiegħu sar minn nisel David. Infatti Ġesu għandu discendenza li tmur lura lejn David li jgħix 1000 sena qablu u jerġa' lejn Abram u jerġa' lejn Adam. Ġesu huwa bniedem. Imma skont l-ispirtu tal-Qdusija jkompli jgħidilna kien iddikjarat bis-seta bħala bin Alla bir-reżurrezzjoni mill-imwiet. U ddikjarat bin Alla. Ixbija vera ta' Alla li għammar fostna. Mal-qawmi mill-mewt tiegħu beda l-istat tal-eżaltazzjoni tiegħu. Meta ġie fostna mwieled minn mara, imwieled u għex fil-faqar, kien majjar, ikkalpestat, akkużat fals, kemm darba prova ħaġġruh finalment kien mislub, qatluh, difnuh, imma mal-qawmin tiegħu Alla beda jollih, beda jeżaltah. Beda jurih bħala il-sit divin li allura huwa il-sultan inkurunat fis-smewiet u li allura jeħtieġilna li nikkonoxxu hekk. Tarfu hekk lil Ġesu? Tarfu hekk? L-istess Ġesu, il-manswet u l-umli illi ġi fostna u qal it-tjur tas-sema għandhom il-bejtiet tagħhom. U l-volpijiet it-toqob tagħhom ma bil il-bniedem m'għandux fejn mitrasu. Dak l-istess Ġesu. Wassit tas-sema u l-art. Wassit tas-sema u l-art. U dan huwa l-messaġġ ta' ferħ illi l-Knisja mill-bidu talmet illi twassal lill-ġnus kollha. Biex ferħ huwa dan illi wasal anke lilna għandna. Pietru fil-bidu f'Pentekoste jgħid dan Ġesu qajmu Alla u ta' dal-fatt aħna l-kol xhieda. Hemm xhieda nies illi raw bajnejhom, semgħu li Ġesu b'widnejhom, messewh b'idejhom wara li qam minn bell-imwiet. Dawn ma' nies illi setgħu jitkellmu b'ċerta awtorità u b'ċerta konvinzjoni għax kienu hemm u esperjenzjaw dawn l-avvenimenti grandjużi. Għalhekk, kompli jgħid Pietru, ħatkun taf fi żgur dar Iżrael kollha li Alla ikkostitwih, Alla għamel lil Ġesu kemm sit kif ukoll Kristu. U s-sit magħruf pubblikament magħruf bħala s-sit imma wkoll huwa il-Kristu lil dan Ġesu li intom sallabtu. Id-dinja ħadet deċiżjoni kontra Ġesu, Alla wera d-deċiżjoni favur Ġesu. U jridu li jkun magħruf bħala s-sit u Kristu. Pawlu fir-Rumani 10 jgħidilna għax qal dan lan Kristu miet u reġa' għex. Ara kull darba miet u reġa' għex sabiex ikun is-sit kemm tal-mejtin kif ukoll tal-ħajjin. Ġifieri anke jekk ma tagħtix kasu issa li għadek ħaj. Ġesu għas-sit tiegħek ukoll meta tmut. Meta tmut huwa wkoll is-sit tiegħek. Għaliex huwa s-sit universali, huwa Alla nnifsu. Tarfu jew ma tarfux tagħmel id-differenza radikali għal ħajtek, għall-eternità. Tista' tgħid onestament illi Ġesu irxuxtat huwa s-sit personali tiegħek. Illi għandek rabta miegħu, illi tarfu bħala il-mulej, bħala l-imgħallem, bħala dak li għandu dritt li jikmandak u jgħidlek x'għandek tagħmel u jiddereġilek ħajtek kollha, jew għadek rajk fidejk u jitpretendi li ħadd m'għandu il-jed fuqek. Jekk Ġesu huwa s-sit kif Alla ddikjarah li hu, jeħtieġ illi nilqgħu hekk. Kif taf illi Ġesu huwa s-sit personal tiegħek? Kif taf? Ovvjament billi tobtieħ fuq
livell prattiku minn ġurnata l-oħra li nobduh insegwu t-tagħlim tiegħu minn ġurnata għall-oħra. Sibijietna, emilna, id-diskors kollu tagħna jixed aħniex qegħdin inżommuh bħala sit ta' ħajjitna. Ġesu darba qal lin-nies għalfejn sejħu li sit. Imma qed tagħmlu dak ngħidilkom. U ħafna nies il-fidi tagħhom hija fil-ponta tal-sinhom biss. Xi niġu għassiwinnhom mbagħad il-ħajja tagħhom hija tagħhom u ħadd ma jindaħlilhom. Ġesu wara xtat minn bellimwiet biex juri li għandu il-jett fuq ħajjitna. X'jallimna Ġesu l-ewwel qabel kollox? Jallimna kif għandna ngħixu, imma qabel ma jidilna kif għandna ngħixu, ismuha tajjeb din. Jagħtina il-ħajja vera biex ngħixuha għalih. Għalhekk jgħidilna ejjew għandi. Intom li intom taqlin u mobbijin u jien inserraħkom. Ejjew għandi. Weħidna ma nsarfu xejn. Ġwan 15 vers 5 mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Xejn affattu. Għalhekk ejjew għandi. Dan hu l-emil Alla darba qal Ġesu illi intom temnu f'dak li bagħat hu. L-ewwel qabel kollox Alla jridna nemnu, Alla jridna inserħu l-qalb u r-ruħ u l-eżistenza kollha tagħna fih bħala nies midinbin, bħala nies li irribellajna kontra Alla, kif se nkunu rikonċiljati miegħu permezz ta' Ġesu. Min jemmen fija għandu l-ħajja eterna. Da li rridna nagħmlu Ġesu l ħaġa. Illi nemnu fih. Intom temnu f'Alla, jgħidilna emnu wkoll fija. Għamin liema sempliċi bniedem u minnu fl-istorja tal-umanità. Jekk jiġi fuqek jgħidlek intemmen f'Alla, però emmen ukoll fija. Fuq l-istess livell, bħalma temmen f'Alla, emmen fija wkoll. Kif noddu tal-bniedem? Jew miġnun, jew jista' jkun ikollu raġun. Ġesu għandu raġun. It-tieni ħaġa li rridkom tikkonsidraw. Bir-reżurrezzjoni tiegħu, il-fatt li Ġesu għeleb il-mewt u ħareġ mill-qabr u preżenta lu nnifsu ħaj quddiem id-dixxipli. Ġesu huwa diġà iddikjarat bħala l-imħallef tal-bnedmin kollha fl-aħħar jum. Ġesu jaffettwana tant illi iva għad nidru quddiemu għal ġudizzju biex nagħtu kont tagħna nfusna. Pawlu meta kien qiegħed idur minn belt tal-oħra fil-Greċja, meta wasal Ateni, priedka dik il-priedka famuża tiegħu illi ikkonkludi hekk jgħid illi Alla issa qed jikkmanda lil bnedmin kollha. Kolumbjani u Amerikani u Ċiniżi u Maltin, il-bnedmin kollha kull fejn jinstabu qed jordnalhom biex jindmu, jibdlu ħsiebhom fejn qabel forsi jekk qed nirraġuna li u le m'għandix bżonnu lil Alla. Qed tifhem, naf kif niddeverti, naf kif ikolli ħajja kuntenta waħdi. Alla jridna nindmu, jridna nduru lejh minn dnubietna għax ifissa jum li fih għandu jiġġudika id-dinja bil-ġustizzja. Alla ħajkun fair. Ħajġġudika d-dinja bil-ġustizzja bil-bniedem li hu appunta. Alla ħatar imħallef fuqna. Palissa wasalna biex naħtru president ġdid ta' Malta. Biex jirrappreżenta l-pajjiż kollha. Ara, f'dan il-każ Alla diġà ħatar l-imħallef tagħna u għalilna minnu. Ta' dan forna prova il-kulħadd billi qajmu mill-imwiet. Min hu dak illi qam minn bell-imwiet unikament qam minn bell-imwiet huwa Ġesu Kristu. Ovvjament xi uħud mill-udjenza tiegħu bdew jitmasru bdew waqqgħu ħażuffjett u għaċċajt, dejjem issibhom dak in-nies. Ora qalulu nerġgħu nisimgħu fuq il-ħaġa. Ma kien hemm xi wħud illi laqgħu il-messaġġ u dbierku u rċivew iva l-Evanġelju dakinhar stess. Innotaw x'qed jgħid Pawlu.
qed isemmi dan il-ġudizzju universali fl-aħħar jum. Forsi issib nies jgħidulek mija f'xemm, mija forsi l-ammutu nisduha fil-qabor daqshekk. Tifhem. Jew forsi reinkarnazzjoni, hemm ħafna teoriji, le. Pawlu innarax qed jgħid. Dan l-avveniment fil-futur huwa ċert minħabba avveniment ċertissimu li ġara fi żmienu stess. X'kien? Il-qawmien ta' Ġesu. Huwa evidenza illi Alla ċertament se jagħmel ġudizzju. Għax l-imħallef huwa diġà ppreparat. Ġesu Kristu. Ma tistax taħrab mill-irxoxtat, ma tistax. Ma tistax. Tista' targumenta, tista' titmasħar, tista' tikkritika, ma tistax taħrab mill-irxoxtat. Jew tħadnu bħala l-feddej tiegħek inkella tidher qudiemu biex tkun ikkundannat għall-eternità. Bot mill-preżenza tal-mulej. F'telfien tal-waħx. Li Ġesu nnifsu iddeskrivilna x'tip ta' eżistenza indannata jkunu dawk li jkunu rroftawh u riġettawh jew anke kienu indifferenti. Indifferenti. Illi ftaħru li l minix kontrih. Ma dik il-kwistjoni. Favorih? Għax stess qal min mhux miegħi u kontra tiegħi. Min ma jiġborx miegħi iferrex. Allura Alla llum qiegħed jikkonfrontana l-kol kemm aħna. Kol kemm aħna. Kbar u żgħar illi rridu nagħmlu għażla. Rridu nagħmlu għażla responsabbli u ngħixu skont dik l-għażla tagħna. Jew favur Ġesu, inkella kontrih. Però kif tirraġuna l-Iskrittura li tra l-Ebrej kapitlu 2 vers 3 isaqsina u jgħidilna kif se naħarbu. Kif se niskappaw il-ġudizzju tal-Alla? Jekk nittraskuraw salvazzjoni tant kbira. Kif? Għamin jekk mhux b'Ġesu, min ħansalvaw? Bik innifsek? Meta l-Bibja tgħid il ħadd mhu kapaċi jagħti riskat jew ħallas prezz għal fidwa ta' ruħu. Kif se naħarbu jekk nittraskuraw salvazzjoni hekk kbira? Wara li fil-bidu kienet mitkelma mis-sit, ġifieri dis-salvazzjoni, Ġesu nnifsu beda jipritka lin-nies. U kienet ikkonfermata lilna minn dawk li semgħuh, Alla wkoll xedt magħhom, kemm b'sinjali u eġubijiet u setat mirakolużi varji bid-doni tal-Ispiritu Santu distribwiti skont ir-rida tiegħu. Ara l-Patt il-Ġdid. U tara il-ħafna mirakli saru kemm minn Ġesu kif ukoll mill-Apostli tiegħu. Għalfejn ġraw dak il-mirakli bħala konferma it-timbru tal-Alla illi dak li ġara dakinhar huwa vera u ġenwin. Forsi s-sibni se jgħidulek imma nixtieq nara mirakli llum ukoll. Imma m'intix tirraġuna, skużani, il għaliex jekk inti ħadd kirja ta' 5 snin u mart għand in-notar u iffermajt il-kuntratt u n-notar għamillu t-timbru tiegħu bħala notar uffiċjali tal-gvern. Għandek għalfejn kull jum tmur terġa' għand in-notar biex jerġa' jagħmilek timbru ieħor. Id-dokument, il-kuntratt huwa validu. Huwa validu. Alla meta bat l-ibnu Ġesu. U Ġesu nnifsu qal l-emej li nagħmel jien huma xhieda tiegħi. Illi l-missier batni. Aktar u aktar allura rridu naraw li d-deċiżjoni tagħna hija waħda għaqlija u tajba. It-tielet punt. Billi l-missier qajjem il-ibnu mill-mewt, Alla ta' l-approvazzjoni tiegħu illi il-mewt ta' Ġesu li seħħet fuq il-Kalvarju hija biżżejjed biex dnubietek jinħafrulek. Għandna bżonn għall-maħfra. Il-maħfra ġġib ħtija, ġġib il-nuqqas ta' maħfra. Fejn m'hemmx maħfra, hemm ħtija, hemm kundanna, hemm kuxjenza ħażina, hemm avversità malla, għadna dewwa malla, imma bil-maħfra
Alla jilqana. Alla qed joffrilna l-maħfra tiegħu permezz ta' sit irxoxtat. Rumani 4 vers 25. Ġesu kien merħi biex jingħata l-mewt għall-offiżi tagħna u irxoxtat għall-ġustifikazzjoni tagħna għal kull darba. Ingħata l-mewt minħabba l-offiżi tagħna. L-inikwitajiet, il-ħażen kollu tagħna li għamilna jekk aħna nafdawh dak il-ħażen huwa msammar mas-salib. U kkanċellat darba għal dejjem. Alla irxoxtaħ l-ibnu għal ġustifikazzjoni tagħna biex ikun jista' Alla jiddikjarana ġusti qudiemu darba għal dejjem. Alla jiġġustifika lil min jafda f'ibnu. Jgħoddu bħala ġust fuq il-merti ta' ibnu. Pawlu fil-pridka tiegħu illi rajna propjament dalgħodu jgħid illi ħajkun magħruf lilkom l-aħwa illi permezz tiegħu, permezz ta' Ġesu ġifieri, il-maħfra ta' dnubiet hija imnidija lilkom, hija mxandra lilkom. Pawlu qed jarraf illi Alla huwa dispost biex jaħfer il-dawk kollha illi jirrikorru lejh permezz ta' Ġesu. Bih kull min jemmen huwa ġustifikat mill-ħwejġ kollha li minnhom ma stajtux tkunu ġustifikati bil-liġi ta' Mosè. Aħna għandna fina dak ir-raġunar fals. Illi jekk jien ngħix tajjeb u nipprova nagħmel l-almu tiegħi b'xi mod dak it-tajjeb jeleb il-ħażin. Li huwa raġunar fjakka l-aħħar. Jekk inti akkużat u imtella l-qorti illi fena fjina qtilt il xi ħadd. Jiġik f'moħħok illi l-imħallef tgħidlu għax qtilt wieħed, ara kemm għamilt ġid, ara kemm għamilt karità. Ara kemm provdejt il-familja tiegħi, ara kemm kont ċittadin tajjeb. L-imħallef jinfaqa jitħaq f'wiċċek kieku. Imma għalfejn nirraġunaw hekk Alla. Illi naħsbu illi t-tajjeb tagħna b'xi mod jista' jpatti għal dnubiet kollha tagħna. Le, Alla qed jgħidilna illi dwaru il-profeti kollha jiġdu illi kull min jemmen fih. Il-profeti li ġew qabel it-twelid tiegħu, Alla bagħat profeti messaġġiera tiegħu, ambaxxaturi tiegħu illi ħabbru minn qabel x'kellu iseħħ permezz ta' Ġesu. Dawn il-profeti kollha jiġdu li kull min jemmen fih, kull min jafda ruħu fih, jirċievi l-maħfra ta' dnubiet permezz ta' ismu. Mhux billi tmur tqerr il-qrar beda ħafna sekli ta' snin wara. U beda bil-mod, u beda jiżdied u jsir popolari, imma ċertament mhijiex xi ħaġa apostolika, mhix xi ħaġa li kienet issir mill-bidu. Lanqas billi tpatti personalment kif għadna, u lanqas billi titgħammed. Kif hemm xi nies li le, il-magħmudija tot għal dawk li diġà irċivew il-maħfra dnubiet mingħand Ġesu Kristu. Billi qam mill-mewt Kristu huwa awtentikat u għamuri bħala ġenwinament l-uniku salvatur tal-bnedmin. U nenfasizza il-kelma uniku. U l-uniku salvatur. Għamin, n-nis jistaw illum bil-pluralizmu li kollox tajjeb, kollox jott, kullħat għandu tijaw, u nrispettaw, nittolleraw il-xulxin. Ġesu ma kienx tolleranti. Skużani. Ġesu għal jienu għal-bib. Jienu għal il-bib. Jekk xi ħadd jidħol minni jisalva. U jidħol u joħroġ jisib il-mera. Il-fatt li Ġesu qam minn bell-imwiet iva jurih bħala l-uniku salvatur. L-uniku salvatur. M'hemmx salvazzjoni f'ħadd iżjed jgħid l-Apostlu Pietru. Għax m'hemmx isem ieħor moti taħt is-sema fost il-bnedmin li bih jeħtieġ inkunu salvati. Ebda isem ieħor. Ovvjament, in-nies bir-raġunar tagħhom jivvintaw ħafna metodi oħra. Pietru kellu moħħu magħluq. U jien ukoll allura irid ikolli moħħi magħluq. U ngħid illi s-salvazzjoni tinsab biss f'isem wieħed. Pawlu jgħid l-istess ħaġa, hemm Alla wieħed u medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin. Il-bniedem Kristu Ġesu. Medjatur wieħed
bih biss nistgħu immorru għand il-Missier. Litra l-lut ukoll tajt illi Ġesu kapaċi jisalva kompletament. Jisalva fil-perfezzjoni kollha l dawk illi bih jersqu lejn Alla. U jagħtina raġuni. Jagħtina raġuni. Għax hu dejjem ħaj biex jitlob għalihom. Intaraw? Ġesu mid-darba għal dejjem. Issa li għamin bil-imwiet huwa ħaj għall-eternità. U bih allura nersqu lejn il-Missier. Jien huwa t-triq u l-verità u l-ħajja jgħid Ġesu. Ħadd ma jiġi għand il-Missier li f'permezz tiegħi. Kemm il-darba nisimgħu għadin? Vera nimnuha. Vera nożżuha. Il għaliex jekk u r-rimedju ġenwin u l-oħrajn mhumiex nkunu qegħdin nagħmlu nagħtu nuqqas ta' servizz serju meta n-nies nagħtuhom l-impressjoni li jistgħu jsalvaw mod ieħor apparti minn Ġesu. Jien huwa t-triq il-verità u l-ħajja ħadd ma jiġi għand il-Missier ħlief permezz tiegħi. Daw kollha li ġew qabli jgħid Ġesu nnotaw daqsxejn. B'mod kategoriku daw kollha li ġew qabli huma ħallelin u briganti. Iżda n-naċ ma semgħuhomx. Dawk in-nies li Alla jagħtihom id-den u l-għaqal biex ta' bilħaq jirrikorru għand Ġesu. Morru għandu u mhux għand ħadd ieħor. Il-ħallil ma jiġix li biex jisraq u joqtol u jaqret ma jien ġejt sabiex ikollhom il-ħajja u jkollhom sal-milja tagħha. Jien qed jgħid huwa il-kwalifikat biex nagħti il-ħajja u ħajja bl-abbondanza. Temnu lil Ġesu? Temnu? Mela, hemm tliet alternattivi. X'se nagħmlu b'Ġesu? Jew ħanajdu sfaċċatament li Ġesu huwa giddieb tal-prima klassi. Waħda jridu kkonsidraw bis-serjetà din. Alright? Dak li għallem Ġesu huwa rekordjat u li rekordjat u miġbur illum fil-Bibja Mazza. Nafu min kien, nafu x'għallem, mela, jew huwa giddieb tal-prima klassi, ingannatur, ġifieri, arriq bħalma sejħulu l-Farisej meta marru għand Pilatu, wieħed li jitħaq bin-nies, li jdawarna fuq il-pont tas-subajħ u qed jagħmel logħba bina, jew dik. Jew hu miġnun, għax l-imġiena jgħidu ħafna affarijiet vera. Jgħidu li qegħdin jaraw l-infanti jtiru. L-imġiena jaslu biex jgħidu ħafna affarijiet stravaganti u eċċentriċi u ta' barra minn hawn. Għaliex il-klieb ta' Ġesu huwa ta' barra minn hawn. Huwa ta' barra minn hawn vera? Darba l-għaddejja tal-Farizej kienu bowta biex jarrestawh u ġew lura bidejhom vojta. Għallulhom ma ġibtuhx? Għallulhom ħadd qatt ma tkellem bħal dal-bniedem, x'immarru biex jarrestawh. Tbellħu bit-tagħlim tiegħu. Il-claims li għamel Ġesu, meta jgħid jien huwa d-dawl tad-dinja, min jiġi warajja ma jimxiex fid-dlam iżda jkollu d-dawl tal-ħajja. Il-Mara Samaritana jgħidilha li kieku kont taf lod Alla kont titlobni int u jien kont nagħtik lil maħaj. ċertu diskors illi ebda bniedem normali ma jagħmilhom. Anzi, ngħidha illi matul l-istorja kollha bil-kitbiet kollha li għandna mill-antik sa żmien tal-lum ħadd qatt ma tkellem bħal Ġesu Kristu. Jekk tafu b'xi ħadd tgħiduli. Ħadd qatt ma tkellem bħalu. Jew giddieb, jew miġnun, hemm alternattiva oħra. Tafu x'inhi? Jew qal il-pura verità. Liema se nilqgħu minnhom u nilqgħuha b'serjetà u b'impenn u b'konvinzjoni. Liema.
Tiġix tgħidli Ġesu kien għallim tajjeb nammiraħ dak li għallem. Ħallini minnek. Għallim tajjeb jikklejmja li huwa Alla? Dak ikun l-ikbar midaj. Għallim tajjeb jgħid li ħadd ma jiġi għand il-missier fil-permess tiegħi. Le. Kien għallim tajjeb u mhux biżżejjed tajtek. Għadek qas bdejt. Għallim tajjeb meta jgħid li juna l-ħobs ħaj li niżel mis-sema biex kull min jikol minnu jgħix għal dejjem u jekk ma tiklux mill-ġisem ta' bil-bniedem u tixorbu demmu ma jkollkomx ħajja fikom. X'se tagħmel b'Ġesu? Mistoqsija li anke Pilatu saqsija lin-nies miġbura madwaru meta Ġesu kien għaddej proċess fil-qorti. U n-nies bdew jiddomandaw ħlisna l-Barabba u Pilatu qalilhom mistoqsija li hija mistoqsija jridu nsaqsuha lilna nfusna. X'se nagħmel b'Ġesu qalilhom? X'se nagħmel bih? Forsi tgħid imma xi bżonn għandi tiegħu jekk jiena qed nagħmel l-almu tiegħi u qiegħed nagħmel mill-aħjar tiegħi. Għandek din it-tama vaga u fatali ngħidilha jiena illi jekk tipprova tgħix tajjeb għaliex m'għandux jinaxxilek tmur il-ġenna. Jekk qed tirraġun hekk, nispera ma tuħx għalik. Minti bniedem kburi u mill-iżet arroganti. Għax jew ma tarafx id-dnub tiegħek. Jew m'intix tikkonoxxi l-Alla tant qaddis li ma jissapportix u ma jittollerax li ċkan ħażen fina. Il-ħażen tagħna jiġi nnullifikat biss bis-salib tal-Kalvarju. U kif nafu appuntu bl-irxoxt ta' Ġesu. L-irxoxt għandu jikkonvinċina illi hu biss kwalifikat biex jeħlisna mid-dnub u l-kastig tal-infern. Nerġa' ngħid. Ebrej 7 vers 25. Għal daqstant Ġesu wkoll kapaċi jsalva kompletament il-dawk li jersqu lejn Alla permezz tiegħu. Ħafna nies jidhirhom qegħdin jersqu lejn Alla permezz ta' Marija, permezz tal-Qaddisin, permezz tal-reliġjonijiet tal-Vant. Kulħadd għandu il-metodu tiegħu. Le. Ġesu jsalva kompletament il-dawk li jersqu lejn Alla permezz tiegħu. Għax dejjem jgħix sabiex jinterċidi għalihom. Bil-qawmi mill-mewt tal-iben Alla. Alla qed jistiednek, anzi, mhux biss jistiednek, qed jordnalek biex issib is-salvazzjoni tiegħek fih. Qed jordnalek. Għax Alla huwa mħabba. U Alla jrid l-aħjar għalina. Tkun bluwa u ġen jekk inwarbu dan il-fatt grandjuż u nilagħbuha ta' parsi ma seħħx. Ta' parsi ma ġara xejn. Din il-fidi biblika illi ddur il-fus tagħha, il-fus ta' kull ma hu magħlem fl-Iskrittura u għall-fatt illi dak li ġara fuq il-Kalvarju u 30 wara il-qabar vojt. Hemm hija t-tama kollha tagħna. Rumani 10 vers 8 jgħidilna xi tgħid? Il-kelma qribek fuq fommok u f'qalbek. Pawl qed jgħidilna f'ċertu sens hija faċli ħafna. Faċli ħafna s-salvazzjoni. Il-kelma hija fuq fommok u f'qalbek, jiġifieri il-kelma tal-fidi li qed nipproklamaw. Illi jekk inti tistqar b'fommok. Li Ġesu għassit kif difatti spjegajtilkom aktar kmieni. Illi Ġesu għassit u temmen f'qalbek illi Alla qajmu belli se tkun salvat. Ġifieri Alla jridna li mhux biss naċċettaw dal-fatt intellettwalment.
bħal meta naċċettaw il-fatt illi La Vallet kien il-Gran Mastru waqt l-assedju l-kbir. Tifhem? Naċċettatek il-fatt, huwa veru, fatt veru, imma jaffettwani anke jekk ma tkunx taf xejn dwaru ma ħajġilek xejn. Ħatibqa' tgħix il-ħajja normal tas-soltu. Iġifieri mhux biss intellettwali, qas emozjonalment. Ħafna nies iħossuhom emozzjonati meta jisimgħu dwar Ġesu anke jibku. Tifhem? Imma mbagħad il-ħajja tagħhom għadha ħajja korrotta u xellerata bħal qabel. Illi temmen f'qalbek, mhux biss intellettwalment informazzjoni hawn, laqqas li tħossok bil-frifta f'qalbek, imma wkoll ir-rieda tiegħek tkun ċeduta għalih, ir-rieda tiegħek. Illi inti issa tirraġuna u tajt jien min nixtieq innifsi, Kristu xtrani għalih, jien il-qaddej tiegħu. Jekk temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet se tkun salvatax bil-qalb wieħed jemmen għal ġustifikazzjoni tiegħu u bil-fom wieħed jistqarra s-salvazzjoni. Bil-qalb temmen u Alla jiddikjarak bħala ġust minn issa stess. Jiġifieri kwalifikat għall-ġenna. U bil-fom wieħed jistqar għas-salvazzjoni. Għaliex meta aħna narfu l-imħabba ta' Kristu lejna, iva, il-fom tagħna juri x'hemm f'qalbna, mhux vera. Dak li hemm ġewwa u dak li hemm barra ikunu jaqblu flimkien f'ħajja mogħtija lil Ġesu Kristu. Jekk m'intix favur Kristu, allura inti kontrih. Naqblu? Ftit ilu kien hemm il-politika tan-newtralità. Nibqgħu neutrali, mhux mal-Amerika, mhux mar-Russja, neutrali, tifhem. Tista' taħdem. L-Iżvizzera rnexxielha fil-gwerra, fl-aħħar gwerra l-kbira. Tibqa' neutrali meta l-Ewropa kollha madwar kulħadd kien fi-gwerra, kulħadd joqgħod lil xulxin. U l-Iżvizzera baqgħet neutrali. F'dal każ ma tistax tkun neutrali. Għaliex? Għal Ġesu huwa s-sit tal-ħajjin u tal-mejtejn. Ta' kollha kemm aħna, tal-umanità kollha. Ma tistax tkun neutrali. Ma tistax tibqa' fit-triq tan-nofs. Kristu qam il-mewt jew le. Jekk le, tista' tmur. Jekk iva, il-ħajja tiegħek, il-ħajja ta' Kristu fik. Ma tistax twarrab minn Kristu bla ma ssofri il-konsekwenzi. Ma fadda l-ebda lok għal-neutralità. Jew tilqa l-Evanġelju inkella tirreġettaħ. Imma li tgħix kajman, li tgħix billi titgħallem kultant meta jkollok aptit, meta jkun il-bnazzi. Jew intijaw, jew intix. Jew tilqaw għal-barka eterna tiegħek, jew tirreġettaħ għad-dannu etern tiegħek innifsek. Fi-kliem Ġesu nnifsu, x'iswielu l-bniedem? X'iswielek int? Jekk tirbaħ id-dinja kollha, ġifieri għandek il-proġetti u l-intrapriżi kollha, u mbagħad titlef ruħek. Tispiċċa l-infern. X'iswielek? U għal dan? Jew x'issa jagħti bniedem bħala skambju għal ruħu. Ruħi il-ħajja tiegħi, l-esistenza tiegħi, il-jien. X'se nagħti minn floku? Xejn ma ħja minnu. Le, il-jien hija jien. Kull min jistħi minni għaj Ġesu u minn kliemi f'dil ġenerazzjoni adultera u midimba bin il-bniedem ukoll se jistħi minnu meta jiġi fil-glorja ta' missieru mal-anġel Mazza. Għalhekk Ġesu jridna li nqum bil-wieqfa u ngħidu ta' min aħna, ta' min int. Għal min tippartieni. Għal Ġesu jew għadik parti integrali minn id-dinja li hija kontrih u salbitu infatti. Dur lejh. Dur lejh. Mhux għada. Illum. Dur lejh għax huwa l-uniku salvatur. Iġri għal-ken għandu. Għax kwalunkwe ken ieħor jiġġarraf u jiddiżappuntak. U tali. It-tama tagħna l-midimbin hija fih biss. Emmen fih
emmen fih. Ġesu wedna, kull min jiġi għandi, jien ma nkeċċex il-barra. Tgħid li imma aħjar nillapazza ftit, nirranġa ftit, nirriforma ruħi, ma nibqax impejjeb, hemm ħafna xirranġa, u mbagħad le. Mur kif int. Għaliex? Għax Ġesu jilqa' għandu l-midinbin. Il-midinbin. Mur kif int. Jiġi għandi jien ma nkeċċex il-barra. Weda tremenda, ejjew naqbduha, ejjew niddendlu magħha. U ta' bilħaq. Dawk kollha li jistqarruh ma jkunux disappuntati. Kun jafu li daħlu f'ħajja ġdida, ħajja illi Alla jriedna ngawduha minn issa stess. Amen.